Wara l-Ministru Jose Herrera jumejn ilu, issa Ministru ieħor jażel li anke hu ma joħroġ onqu għal Kiċ Kembri. Fl-aħħar sigħat, Jose Herrera wara biċċar li mhux se jiddefendi lill-ħabib tal-Prim Ministru Kiċ Kembri wara li beża jixed fl-appell li fetaħ hu stess kontra l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. X'qed indefendi qed ngħid fatt. Qed ngħid stat ta' fatt. Nispera li jkun hemm il-konklużjonijiet fix-xhur li ġejjin. U naturalment, nippretendi li Kiċ Kembri għandu mbagħad jaġixxi skont dawk riżultati dawk l-inkjesti. Issa kien imiss lill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li jagħmel l-istess. Bartolo għalhekk huwa t-tieni Ministru li f'temp ta' jumejn ħa pożizzjoni kontra dik ta' Joseph Muscat u ta' qatt ta' ministri oħra li baqgħu jagħmlu minn kollox biex jiddefendu l-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Hekk kif il-Ministru għamel minn kollox biex ma waqfuhx b'mistoqsijiet dwar x'Kembri, Bartolo wieġeb biss li dak li kellu xi jgħid ilu li qalu. Ilni nitkellem fuq dan u m'għandix inżid ma' dak li diġà qed. Tista' tgħidilna m'għandix x'taħseb. Grazzi, thank you. Ministru. Bqajna nimxu mal-Ministru biex nieħdu l-kummenti tiegħu dwar dan, bil-Ministru jibqa' jirrepeti tweġiba tiegħu. Ilni li kommettejt ruħi. Se tikkonfermalna? Ilni li kommettejt. Qed ninkellmek bil-Malti. Il-Ministru tal-Edukazzjoni kien qed jirreferi għal dak li kien qal lura fl-2016 meta kien ħareġ fil-beraħ l-iskandlu tal-kumpaniji fil-Panama tal-Ministru Konrad Mizzi u ta' Kiċ Kembri. Dakinhar u kien ċar ħafna dwar il-fatt li mhux aċċettabbli li persuni f'dawn il-karigi jkollhom kumpaniji sigreti f'pajjiżi bħal Panama. Kont ħadd irreżenja kieku? Aktar minn hekk, dakinhar kien wieħed li se jagħmel pressjoni fuq il-Parlament biex isir tibdil fil-liġijiet sabiex ċittadini Maltin jitwaqfu milli jkollhom dat tip ta' kumpaniji. Dak iż-żmien Evarist Bartolo kien fost ftit mill-membri tal-Kabinett ta' Muscat li kellu l-kuraġġ jikkritika lill-Prim Ministru għal fatt li ma talabx lill-Ministru Mizzi u li Chief of Staff tiegħu Kiċ Kembri jirreżenjaw. Bartolo jibqa' jissemma għad-dikjarazzjoni tiegħu li hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Rumani kellhom proverbju. Għandek liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Mela aħna annimali. Issa, wara l-aġir ta' x'Kembri ta' nhar it-tnejn, komplet tikber il-qasma fil-Grupp Parlamentari Laburista hekk kif uħud baqgħu jiddefendu li Chief of Staff fil-waqt li numru ta' deputati oħra ma huma qed jaqblu xejn mal-mod kif il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lil sieħbu akkosta kollox.